Rosjen Kutajjar li isimha kien fl-aħbarijiet brabta ma' qatt ta' stejjer fl-aħħar ġimgħat u xhur ħabbret li reżenjat minn segretarju parlamentari b'mod temporanju. Permezz ta' post fuq Facebook Kutajjar qalet li dan qed tagħmlu b'rispett lejn il-Partit Laburista. Isem l-eks segretarju parlamentari Kutajjar reġa' feċ fl-aħbarijiet ftit tal-ġimgħat ilu meta l-midja żvelat li kienet ħadet 9,000 euro fi flus kontanti mingħand Jorgen Fenech bħala senserija fuq beħ ta' proprjetà fl-Imdina. Net News kien staqsa lil Kutajjar dwar dawn il-flus l-għada li ħarġet l-istorja. Iżda tat tweġiba li donna kienet miktuba lilha minn persuna legali u li kwotat kelma b'kelma mingħajr ma ċaħdet l-akkużi. Għalet biss li m'għamlitx pjaċiri politiċi. Għatma ħadd rigali jew flus biex potenzjalment jew realment xi ħadd jiġi aġevolat bix-xogħol politiku tiegħi. Jiem wara ħarġet l-istorja li l-eks segretarju parlamentari għandha diversi chats ma' Jorgen Fenech. Ponġo onorevoli, għalfejn jiena tajjeb inti? Tajba ħafna grazzi. Tajjeb, il-flus li tak Jorgen Fenech għalfejn mhumiex fuq id-dikjarazzjoni tal-assi. Mhux ħanoqgħod nikkummenta magħkom ta' Net News fil-mument opportun. Nitkellem mal-Kummissarju Hizler fi għandi fiduċja sħiħa u konvinta li l-verità ħadd toħroġ. Iċċett ħadd ippubblikhom biex naraw il-verità. Grazzi ħafna. Net News kien żvela lil kummissarju għall standards George Hizler li qiegħed investiga dan il-każ għandu qudiemu affidavit li sar quddiem id-deputat Laburista Ian Castal de Paris fejn il-bejjieħ ħalef li Kutajjar irċevit pagamenti ta' eluf ta' euro fi flus kontanti fil-preżenza tiegħu. Intant fuq Facebook Kutajjar qalet li hija riżenjat temporanjament għax ma tridx tħalli ebda allegazzjonijiet folozz u malinni itapnu riformi li ilha taħdem għalihom. Skont Rosjen Kutajjar kienet soġġetta għal diversi attakki li fi kliema huma inġusti, spins politiċi u kummenti qarrieqa. Fil-post tagħha irreferiet għal chats privati, iżda fl-ebda ħin ma għamlet referenza għall allegati flejjes li ħadet mingħand Fenech. Intant il-Prim Ministru Robert Abela aċċetta din ir-riżenja temporanja ta' Rosjen Kutajjar u wera l-apprezzament tiegħu.